It-tlieta filgħodu wara proċess legali saret operazzjoni mill-awtorità tad-djar sabiex jinħarġu nies li kienu qed jokkupaw appartamenti tal-gvern mingħajr titlu fil-binja Okella Aġus fil-Ħamrun. One News jinsab informat li l-operazzjoni li bdiet tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu imxiet kif ppjanat. Fuq il-post marru numru ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija biex jiżguraw iż-żamma tal-paċi pubblika f'każ li jinqala l-bżonn. Din l-operazzjoni saret b'riżultat ta' mandat tal-qorti wara li n-nies kienu ilhom jokkupaw dawn l-appartamenti b'mod illegali minħabba li ma kellhomx titlu fuq dan il-post. B'reazzjoni għal din l-operazzjoni f'kitba fuq il-paġna uffiċjali tiegħu ta' Facebook, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes sostna li jkun ta' disservizz għall-poplu jekk jitħalla min jabbuża mill-assi tal-poplu u li huma intenzjonati għal min għandu l-aktar bżonn. Il-Ministru Rodrigue Galdes irringrazzja lid diversi taqsimiet tal-Awtorità tad-Djar u l-membri mill-Korp tal-Pulizija li ħadmu fuq dan il-każ. Qal li min jemmen fil-ġustizzja soċjali ma jistax jittollera l-abbuż.